nkun ftit forsi iktar astrat minn daqstant konkret, imma su biex nsemmi l-prinċipji li nimxu fuqhom. Il-formazzjoni li nagħtu hija waħda li trid tilħaq ftit b'mod holistiku. Ġifieri l-idea li l-ispiritwali, l-uman u l-pastorali, apostoliku jridu jkunu ħaġa waħda. Din hija approach li nieħdu f'kull settur imma fil-formazzjoni b'mod partikolari. Il-kolleġġ għamel għażla waħda konkreta li fil-preżent hemm ġejna wara illi tieħu ħsieb it-timijiet tal-formazzjoni fil-primarja, fis-sekondarja u fis-sixth form hija persuna impjegata wkoll għalhekk u għalhekk hemm 3 timijiet, wieħed fil-primarja, wieħed fis-sekondarja u wieħed fis-sixth form. Dawn apparti chaplaincy teams, ġifieri chaplaincy teams dak li rajtu xi ftit hemm wara huwa x-xogħol ta' tim li jaħdem vis-à-vis tfal. Dan huwa tim ieħor li jaħdem vis-à-vis l-istaff. U naqdu ħafna l-ispiritualità mal-pedagogija, ġifieri mhumiex affarijiet separati, anzi, jisu dik l-idea li jridu jkunu flimkien għalina hija importanti ħafna. Isu ngħid ftit, once illi xi ħadd iħoss il-formazzjoni tagħna wisq reliġjuża li hija ftit falliment. Nispjega ruħi ġifieri daqskemm hija spiritwali daqskemm hija reliġjuża ma nibdex ngħid imma hija umana wkoll ġifieri once li dik disconnection ma taħdimx jiena ngħid li ma jaħdimx l-ebda ħaġa mill-formazzjoni tagħna. All throughout, ġifieri nippruvaw li nilħqu naturalment il-formazzjoni tal-komunità sħiħa tal-iskola. Kemm il-board, li jmexxi kemm il-senior leadership team, kemm l-istaff, kemm l-istudenti, kemm il-ġenituri. Ġifieri għandek approach sħiħ. Jekk il-komunità tal-iskola ma tibdix tieħu l-vibes kollha, allura inti se taħdem ftit sodda. Ovvjament ix-xewqa hija li dejjem naħdmu ħafna iktar kollox imma nippruvaw nolqtu ftit imqar fuq kollox li nsemmi għax eżempju wieħed fil-primarja mal-ġenituri għalkemm nixtiequ nagħmlu ħafna iktar huwa li nibagħtu newsletter anke b'din it-tip ta' spiritwalità darba fix-xahar, anke darba kull xahrejn, printjat hemm wara wkoll nixtieq jara fejn inti qed tengaġihom fejn huma wkoll kif se jkunu spiritwalment kemm u mod dejjem integrat l-attivitajiet tal-iskola li se taqgħod ftit kollox. Ħa nitkellem ftit inizjattivi speċifiċi għandna programm li ġej minn barra mill-iskejjel tal-Ġiżwita minn barra, allura jiġi Ġiżwita partikolari jħossib il-formazzjoni fl-iskejjel fl-Ingilterra u dak jgħinna ftit din il-formazzjoni, allura għandek PD Days speċifiċi għalhekk, Staff Development Days. Nibdew 2015 hija eżempju wieħed kull sena nagħmlu nipprepara ħaġa. F'Settembru it-teachers il-ġodda li jkunu ġew impjegati jew matul is-sajf jew matul is-sena ta' qabel whatever, niltaqgħu nagħmlu ġurnata flimkien ta' formazzjoni qabel kienet tkun waħda biss prattika, issa tkun waħda integrata l-istess fuq l-ispiritwali, fuq l-uman, x'tip ta' linja nieħdu fl-iskola. Għandna ġurnata seminar interactive, ħafna workshops, etc. fejn dak li jkun ħassu welcome ukoll bħala għalliem ġdid jew u x'inhu fl-istaff, ħassu welcome u fl-istess ħin beda jieħu ftit litos tal-iskola. Dik hija ġurnata li ssir isu lejn of Settembru qabel ma tibdew l-iskola. Mbagħad ġejn kienet tagħmel ħafna minn dan ix-xogħol l-istaff il-ġdid matul dik l-ewwel sena speċjalment kien jiltaqa' one-to-one ma' Ġejn biex ikompli ftit jirrifletti dwar isma' għandna dal-litos, għandna dil-viżjoni. Imma mbagħad fil-ħajja tiegħek ta' kuljum qed jirnexxilek tgħixu qed tara xi ħaġa totalment differenti fl-iskola, iva ħafna affarijiet, imma
b'xi mod hemm din il-mixja one-to-one li inti għandek kumpan li tista' tiltaqa' miegħu tista' tirreferi għal xi diffikultajiet li tgħin ukoll l-istess. Fl-ideali hemmhekk ikollok mentor għandek tim ikbar u jista' jiltaqa' miegħek ħafna iktar regolari imma naħseb eventualment naslu hemmhekk ukoll. Mal-ġenituri, per eżempju, dawn ma ftit mill-eżempji. Fis-sena li qabel naħseb. Għabadna l-vision statement tal-iskola. L-istess, mod interattiv, tagħmel workshops, exercises magħhom għal-ġenituri fil-curriculum meetings, per eżempju. Per eżempju, dis-sena ma tagħmilna prayer spaces waqt il-Parents Day, per eżempju, xi ħaġa li ħadmet għadha ġdida, ovvjament, imma nagħtu kasha b'xi mod. Mela inti daħħalthom ftit ukoll fil-viżjoni tal-iskola biex dak li qed kemm jista' jkun ovvjament isir fl-iskola jkun laqas jafu bih jew jistgħu jkunu dwar. Din xi ħaġa li bdiet fil-primarja u nirringrazzjaw l-Alla kien hemm suċċess kbir fuqha, anzi ġieni hawnhekk ftit. L-istaff meta intom ma ġiex provajtu tagħmlu xi ħaġa informazzjoni, għal-qastan l-istaff tagħna ma qed nitkellmu fuq 80 plus, ġifieri fis-sekondarja iktar 120 u meta inti għandek sala bħal din u tipprova tagħmel formation anke tafu l-formation days huma pjuttost issue. Allura strateġikament li naħdmu ħafna mal-management, eccetera, id-ġdejna naqsmu l-istaff fit-tlieta, ġurnata minnhom ma jiġux skola dik il-prep 3, il-year 4, il-year 3, u dak l-istaff imuru jagħmel ġurnata ta' riflessjoni dwar il-pedagogija dwar is-sena minna qishom prayer spaces ukoll mal-istaff li ma daħlu ftit u riflettew ftit. U inti għandek il-biżgħat, għax imbagħad ix-sharing basic ta' minn nies huwa differenti ħafna milli meta inti għandek 20 u qed jirriflettu. U mument ukoll pereżempju fejn l-assistant head qed tiltaqa' mal-cohort tagħha biss. Allura hemm ċans naqra iktar ta' exchange u ta' profondità. Isu ovvjament dak li nagħmlu fuq nagħmlu kif se ngħid, isu bi kwalità jiena żejn bejn għarda u żewġ prinċipji ma' koħrajn, kwalità tajba ħafna, illi tkun fan, tkun kreattiva u tkun relevanti. Relevanti għal kulħadd nilħuqu mill-iktar religious konservattiv għall-iktar attiv li għandna fl-istaff. Whether there is a difference jekk inti tidħol verament fl-ispirtu tiegħu. Imma bidet ċara u b'xi ħaġa li hija relevanti għal-jum ukoll. Mbagħad hemm il-workshops, issa nsemmi ftit nidħol iktar fid-dettall fihom bħala eżempju wieħed. Eżempju ieħor ta' formazzjoni tal-istaff kien li m'għandix wieħed sta jġibtu qed miegħi, li għamilna booklet fl-avvent, semmejna ftit qabel imma vis-à-vis l-istaff, bħalma t-tfal kellhom ftit riflessjoni x'jagħmlu għal kull ġurnata, hekk ukoll kellhom l-istaff fuq l-istess tema. Alright, seta kienet quote waħda ma kienet minn Winnie the Pooh, pereżempju. Però tajna mistoqsijiet ta' riflessjoni lill-istaff u lit-teacher illi mbagħad iktar tard qed tagħmel din l-istess riflessjoni tagħha ma' tfal fi klassi. Allura inti għandek dejjem taħdem ħafna iktar f'unità sieħa. Li kont se ngħid tas-sekondarja. Din il-ġranet anke biex isibu metodi intom. Fis-sekondarja pereżempju li hija stil ta' ħajja differenti mill-primarja, irnexxielhom nagħmluhom waqt l-eżamijiet. Ġida prattikament l-aħħar ġimgħa jew qabel kellhom 5 ijiem, il-istaff li ma kienx invigilation kellu ġurnata minn fejn jażel, li kien fadallu, u ngħatat ġurnata ta' formazzjoni differenti. Minħabba li kien hemm bżonn nies differenti, temi fil-fatt kienu differenti
Imma dejjem daħlu fil-profondità ta' tema waħda partikolari li qed niftakar jiena hija minn waħda marru fi studio ta' artist illi qatt ftit l-aspett spiritwali u l-aspett tal-arti u ħareġġa ma' teachers. Ġurnata oħra kienu fuq l-ambjent, ġurnata oħra kienet dwar ix-xogħol familja. U dejjem bi gruppi żgħar taħdem ħafna ħjar. Tista' tidħol f'profondità dejjem l-istorja l-istess. Fil-bidu reżistenza kbira, speċjalment reżistenza konkreta anke mill-management il-law kif se nbidlu, kif se nħallu tfal id-dar meta kif se nħallu nofs l-istaff mbagħad jiġu l-istudenti l-oħrajn għax għandhom il-ħuthom. Meta tifru xi ħaġa tajba, ta' kwalità, worth it, wara ir-rispons ikun overwhelming għalik stess u tmexxi. U tara li il-bidla tibda tinħass. Jiena forsi karatteristika tiegħi naħdem ħafna mal-istaff, imma induna mbagħad li fl-attivitajiet tal-iskola għat-tfal jikollaboraw iktar u jitlu ħafna iktar fl-ispiritu għax diġà esperjenzaw huma stess. U qatt maħna minkejja li aħna skola tal-Knisja qatt maħna reliġjużi għax ma nafux nkunu forsi fl-iskola tagħna reliġjużi biss. Jiġifieri jekk ma taffettwalekx il-ħajja, jien rajt ma nagħmilix inħalli għall-barra. Jekk ma taffettwalekx l-edukazzjoni, inħalli għall-barra. Jiġifieri trid tkun xi ħaġa relevanti. Ħansemmi biss eżempju ieħor ukun nagħlaq hawnhekk dwar il-workshops li nagħmel. Dana pratikament jisuħada bil-missjoni li ingħatatilna meta bdejna fil-chaplaincy 3 snin, 4 snin, huwa li l-iskola għandha jitis partikolari. Hemm bżonn li t-teachers jidħlu f'dan l-ethos, jidħlu f'dan l-ispiritu, jgħallmu b'ċertu mod, jittrattaw tfal b'ċertu mod, eċetera. Kif se tagħmilha meta l-iskola hija, u sfortunatament ngħidha li hemm problemi ta' xejn, is-sistema edukattiva Maltija ma tikkejterjax għall-formazzjoni m'għandix spazju biżżejjed għall-formazzjoni, u nimmaġina anke sistemi oħrajn ma m'għandix spazju għall-formazzjoni biżżejjed tal-edukaturi, kif se nisirqu kull slot possibbli. Allura, flimkien mal-PD Days fejn tidħol fil-profond tista' verament tibdel il-qlub naħseb li hemmhekk li jsir xogħol kbir. Però għamilna dawn il-workshops. Dawn workshops li huma voluntary imma jissu kull teacher tipparteċipa mill-inqas 2 jew 3 fis-sena volontarjament. Pratikament nagħmlu waqt l-assembly, jiġifieri inti tieħu grupp żgħir, jista' jkun grupp ta' 2 u grupp ta' 12 sewa ġifieri m'hemmx iktar minn hekk. Għal 3, pereżempju, 3 Mondays wara xulxin, waqt l-assembly, meta inti għandek biżżejjed nies li qegħdin mat-tfal, eċetera. U għamilt workshops ta' 20 minutes. Ġifieri b'tema waħda ma nafx aħħar wieħed li għamilt jiena kien l-ambjent u l-ħajja spiritwali. Fl-ewwel 20 minutes, l-ewwel ġurnata, hemm preżentazzjoni tat-teorija tal-konċett. Fit-tieni wieħed hemm workshop interattiv qisu on the personal level. Pereżempju, kien l-ambjent badna mexxieli li morna fil-ġmien tas-sorijiet ta' ħdejna u hemmhekk għamilna meditation, eċetera, in a particular environment. Fit-tielet wieħed kif nistgħu napplikaw dik it-tema partikolari fil-klassi. So għallura il-pedagogija. Ħafna drabi toħroġ minn teacher stess iktar milli nagħmilha jien li m'iniex forsi daqshekk preparata din il-ħaġa. Kif dejjem jiena din tallimta grazzi għal prayer spaces, fis-sens meta l-prayer space għamilniehom għal year 6. U marru t-teachers. U għalihom kienet importanti daqshekk għat-torrent x'inhi quality, fun and relevance. Once li torqodu dawk il-punti, kulħadd jiġi ġifieri, orajt ikollok dik il-persuna differenti, ma
max tkun minna u forsi ċertu affarijiet ma' imma hemmhekk isiru l-bidliet. Kwalità nipprova nżomma ma rnexxilix dejjem imma pereżempju eżempju ċuċċarka illi dak li jkun irċieva ma li wasal ma nitix kull darba bisna. Irċieva envelop bismu jew bisimha iktar bisimha ovvjament fil-primarju bil-logo l-istess, il-logo ħloqnieh Ignite, minħabba li għandna l-injazzju, minħabba li you're going to start something, you just ignite something, don't taste it. Ħafna fl-evaluation dejjem, we would like more, we need more, dejjem imma sama, we do our best. Il-temi jkunu differenti u ġifieri fl-envelope mbagħad kull session meta jirnexxieli għandhom xi ħaġa xi. Allura, nafx, naturalment xi ftit relatati mal-ispiritualità tagħna ma bil-immaġinazzjoni u l-feelings waqt it-tarb. Biex nġib eżempju workshop fuq il-ġustizzja soċjali. Eċetera. Nqaf hawnhekk. Naturalment, isu punti li ngħid meta kien hemm l-għażla tal-iskola li qed tinvesti hija differenti ħafna. Il-teachers kollha jistgħu jintlaħqu. Jekk mhux qed jintlaħqu t-teachers kollha, ngħid il-problema mhijiex tat-teachers ħafna drabi, hija l-problema tiegħek tal-organizer. Meta jiena tfalli li xi ħaġa ngħid I didn't present something which is truly deep and truly mine and truly relevant and truly fun and truly għax dik għad tkun verament nisranija. Dik u mbagħad tħalli li jipprovdi l-kreattività u jipprovdi. U tiftaħ l-idejat, ġifieri ħafna minn dawn huma idejat anke li tagħmel nies oħra fid-diskussjonijiet fit-tim.